Sot deċisiv u preparat. Bla dubju l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħareġ tassew konvinċenti waqt l-ewwel dibattitu mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dibattitu li sar ftit ġimgħat biss qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali wara li Adrian Delija kien ilu jisfida lil Muscat biex jiddibattu wiċċ imwiċċ. Iżda l-mexxej Laburista qatt ma laqa' din l-isfida. Dibattitu li fih derbiċċar kif Adrian Delija għandu pjan għal diversi problemi li qed jaffaċċja l-poplu Malti wawċi, fost oħrajn dwar it-tkabbir tal-popolazzjoni, fejn Adrian Delija spjega l-viżjoni li f'pajjiżna jiġu ħaddiema li jkunu eligibbli u ta' kwalità flok barranin bit-cheap labor. Jien nixtieq il-Prim Ministru llum jispjegalna kemm jiflaħ iktar il-pajjiż. Jekk sarx il-carrying capacity tal-pajjiż, illi dawn in-numri sa fejn ħajaslu. Irridu li konna popolazzjoni ta' 600,000, 700,000, 800,000 miljun. Muscat min-naħa tiegħu reġa' semma l-pushback u ddikjara li jrid il-barranin biex jaħdmu fuq barra fix-xemx u jaqsmu darhom. Mbagħad inġib min imur jgħin lil ħaddiema fix-xemx tal-ġurnata xemx dak li jridu barrani. Il-Prim Ministru għadu kif iddeskriva li jrid joħloq soċjetà klassista. Dwar il-mina bejn Malta u Għawdex waqt l-oppożizzjoni bħal NGOs għadha qed tistenna li jiġu pubblikati l-istudji, Muscat jammetti li din se toħloq il-problemi. Jiena għandi konsern kbir ambjentali u għalhekk irrid li l-ewwel naraw ir-rapporti kollha ħalli naraw x'inhuwa l-aqwa ġid. Xi ħaġa x'imkien ħajkun hemm problemi, ħajkun hemm problemi l inħawi tal-manikata. Dwar il-problema tat-traffiku wkoll ħarġet differenza ċara. Ma rridux nibqgħu nkabru l-ekonomija bil-popolazzjoni. Ma nistgħux l-ewwel ngħidu li rridu electric cars u mbagħad ngħidu li rrid nibqgħu nagħtu il-pompi fl-ODZ. Il-proposti huma ċari minn naħa tagħna, irridu nibdew billi naraw x'in il-carrying capacity anke tat-toroq tagħna. Irridu jkollna a mass transportation system. Irridu naraw kif inħajru in-nies jużaw it-trasport pubbliku. Al kuntrarju, Muscat jammetti li għandna wisq karozzi li ħamġu imma m'għandux soluzzjoni. Hemm prerequisite waħda għal mass transport system li jkollok ferm aktar nies milli jaw fil-pajjiż. Inkella trid tissussidjah bit-taxxi bżieda fit-taxxi. Il-flus li nistgħu nifrankaw pereżempju mill-korruzzjoni li tiswa 725 miljun. U mela ma nagħmluhiex il-mass transportation system jekk inneħħu l-korruzzjoni f'pajjiżna għandna biex nagħmlu mass transportation system illi nies jużaw sew u mbagħad it-toroq tagħna jiġu liberati mid-duħan mill-karozzi u minn nuqqas ta' konġezzjoni fejn ġibna pajjiż f'gat. Meta kienet jiddiskutu l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju, Adrian Delija fakkar li din mhix elezzjoni ġenerali imma opportunità li l-poplu Malti jiddeċiedi min irid li jirrappreżentah fuq livell Ewropew u vot importanti anke fuq livell ta' kunsilli lokali. Adrian Delija fakkar kif huwa biss fl-imdina li mhux se ssir elezzjoni hekk kif il-Partit Laburista m'għandux biżżejjed kandidati. Is-sena għaddit fil-25 sena ċelebrazzjoni, il-Partit Soċjalista fil-Gvern naqqas is-saħħiet tal-Kunsilli Lokali, naqqas il-fondi tal-Kunsilli Lokali, naqqas ir-responsabiltajiet tal-Kunsilli Lokali. L-unika partit fil-Gvern illi waqqaf elezzjoni mill issir kien il-Gvern tal-Prim Ministru ħabib Joseph Muscat illi ddeċieda ftit snin ilu illi ma jagħmilx effettivament ma jagħmilx bliġi l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fuq livell Ewropew b'mod mill-aktar preparatu konvinċenti, Adrian Delija kritika lill-Gvern Soċjalista Malti li qed jagħmel ħsara lil pajjiżna billi jippersisti bil-ħażin illi jagħmel. Il-Prim Ministru fejn ikun hemm każijiet illi pratikament jaġixxi bit-tal-ħadid, iħalli nies madwaru illi pratikament jibqgħu ittebgħu reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal illi fejn hemm il-ħażin irid jgħid li hu ħażin u jneħħi lil min jagħmlu. Għamlu dan, jew għandu xi problema biex jagħmlu, jew m'għandux is-saħħa li wettaq dik. Imma inti jista' jkun li jkollok pajjiż fejn jinħataf l-Avukat Ġenerali, jinħataf il-Kummissarju tal-Pulizija, jinħataf fuq qrati, jinħataf l-MFSA. U l-Gvern ma jagħmel xejn. Joseph Muscat naqas milli jwieġeb ukoll għaliex ma ħax passi fuq Keith Kembri u Konrad Mizzi dwar kumpaniji segreti li bħala fatt huma tagħhom. Fil-konfront ta' sħabu li dawk il-kumpaniji bħala fatt huma tagħhom la rreżenjaw u laqqas ġielhom jirreżenjaw. Insas il-Prim Ministru għandi l-okkażjonijiet qudiemi għalfejn ir-riga tiegħek mhix tajba l-Konrad Mizzi u għal Keith Kembri. Dan meta Joseph Muscat lanqas biss irid li r-rapporti grant jiġi ppubblikat
Fit-tmiem id-dibattitu Adrian Delia ddikjara li l-poplu għandu għażla ċara bejn min dejjem emmen fil-Kunsilli Lokali u kellu ħolma li Malta tkun Ewropea u min dejjem kien kontra l-Ewropa u prova jxejjen il-Kunsilli Lokali.